L-Odwa tajba, nilqakom għal qoddisa tal-lum il-ħamis 16 ta' Diċembru, immexxija minn Patri Morisabela, Karmelitan, li ġie ordinat saċerdot 23 sena ilu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu s-Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ejjew ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dal-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-għamir u billi ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ħares lejna għaddejja tiegħek bla ma jistoqilna, imniktien minħabba ħtijietna, u ferraħna bil-miġja tas-Salvatur tagħna, ibnek il-waħdini, Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ifraħ int mara bla tfal li ma wellidx. Infexx anni wajjad bil-ferħ, int li qatt ma ħassejt u ġieħ il-ħlas. Għax ħafna aktar huma wlied il-mitluqa minn ulied il-miżżewġa jgħid il-mulej. Kabbar il-post tal-għarix tiegħek, wessa t-tinet tal-amajjar tiegħek, tibżax għalihom, tawwal il-ħbula tiegħek u waħħal tajjeb il-kunjardi. Għax lejn il-lemin għad tinfirex u lejn ix-xelluk u nislek jiret il-ġnus u fl-ibliet mitluqa jammar. Tibżax, int ma jkollokx minn xiex tistħi. Tħammarx aktar wiċċek, għax għajb ma jkollokx aktar. Int qatt tinsa l-għajb tar-mulitek. Ma tiftakarx iżjed fil-mistħija tar-romol tiegħek. L-arus tiegħek il-ħalliq tiegħek, Jaħwe tal-eżerċti jismu, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, Alla tal-art kollha jissejjaħ. Iva, bħal mara mitluqa u mdejqa b'qalba issejjaħlek il-mulej. Jista' wieħed jitlaq il-mara ta' żożitu jgħid il-mulej Alla tiegħek, għal ftit jien tlaqtek. Imma bimħabba bla qies jien nerġa' niġbrok. Fis-saħna tal-korla ħbejt wiċċi għal ftit minnek. Bimħabba ta' dejjem inħenna lik, jgħid il-mulej il-feddej tiegħek. Dan għalija bħal fi żmien Noè, meta ħlift li l-ilma ma jerġax jarraq l-art. Hekk naħlef issa li ma nisħonx aktar għalik u lanqas ma nċanfrek. Jistgħu jitħarku l-muntanji, jiteżżu l-għoljiet, imma mħabbti minn miegħek ma titħarrikx u slim tal-patt tiegħi ma jiteżżis, jgħid il-mulej li ħenna lik. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjali ngħidu flimkien nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni, ma ferraħx l-edewwa tiegħi bija. Mulej, tellajtni mill-mewt ir-ruħi, ħlisni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra, ngħidu flimkien nollik mulej għax erfajtni. Għannu lill-mulej ħbieb tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda qomor sħiħ l-imħabba tiegħu.
Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi lajjat ta' ferħ, ngħidu flimkien nollik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna lija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Inbdilt fi sfin il-għali tiegħi, mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem, ngħidu flimkien nollik mulej għax erfajtni. Ħejju triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. X'ħin il-messaġġiera ta' Ġwanni telqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Għażba tixxejjer mar-riħ? Imma intom, xi ħriġtu taraw? Raġel li jibes li jilbies fin? Dawk li jilbsu sabiħ u jgħixu fit-tlellix, fil-palazzi ta' Slatin issibuhom? Mela fejn ħriġtu? Biex taraw profeta? Iva ngħidilkom, anzi, xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuq hemm miktub. Ara, jiena nibgħat qablek il-messaġġier tiegħi biex iħejjilek it-triq quddiemek. Ngħidilkom li fostu li tin-nisa ma hemm ħadd akbar minn Ġwanni. U b'dana kollu li sar wieħed fis-saltna ta' Alla huwa akbar minnu. Meta semmu dan il-poplu kollu u sal-istess pubblikani għarfu l-ġustizzja ta' Alla billi tagħmdu bil-magħmudija ta' Ġwanni. Imma l-Fariżej u l-orrief tal-liġi ġiebu fix-xejn il-pjan li Alla kien fassar għalihom la darba ma laqgħux il-magħmudija ta' Ġwanni. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Xi ġmiel ta' sentenza fl-ewwel qari. Jistgħu jitħarku l-muntanji, jitgħeżżu l-għoljiet, imma mħabbti minn miegħek ma titħarrikx. U sliem tal-patt tiegħi ma jiteżżis, jgħid il-mulej li jħenna lik. Għax eżattament l-imħabba tal-mulej lejna ma tiddependix minna. Alla jħobbna mhux għax aħna xi persuni tajba, Alla jħobbna għax irid iħobbna. Alla jħobbna għaliex aħna kull wieħed u waħda minna aħna tiegħu. Bħal meta l-ġenituri jħobbu lil uliedhom mhux għax uliedhom jobduhom, imma jħobbu lil uliedhom għaliex huma tagħhom, għax huma wliedhom. Is-sabiħa hi li aħna xi kultant moħħna jaħdem differenti minn hekk. Aħna xi kultant nirraġunaw ara, dak nirrispettah, għax hu jirrispettani. Ara, dik li kollha bżonn xi ħaġa jiena lejna, għax kull meta kelli bżonn xi ħaġa sibta. Ara, dawk inħobbhom għax dejjem rispett rajt minn għandhom. U l-mulej jistedinna biex nagħmlu pass ieħor il qudiem li nibdew nirraġunaw bħalu, li nibdew nħobbu kif iħobbu, li kif insibu fil-Bibja li jtella x-xemx tiegħu kemm fuq it-tajbin u kemm fuq l-ħżiena għaliex kollha wliedu. Diffiċli dal-pass xi drabi iva. Impossibbli dal-pass? Żgur li le, għax Alla ma jistenna xejn li huwa impossibbli mill-bnedmin. Dik it-talba tan sabiħ li ngħidu ta' spiss, mulej Ġesu, għamil qalbi tkun tixbaħ lil tiegħek. U fil-Vanġelu, Ġesu jitkellem fuq Ġwanni l-Battista. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Għażba tixxejjer mar-riħ? Raġel li jibes fin? Minn dan kollu Ġwanni ma kien xejn.
kien jgħix pjuttost ħajja stramba li jibes stramb, jiekol ikel stramb, imma kien jiġbed il-folol għax għalkemm minn barra kien jidher dera mgerfxa, qalbu ma kienet imgerfxa xejn. Qalbu kienet taf xi trid u taf x'għandha tagħmel. Qalbu kienet kollha kemm hi tal-Messija illi ġej. Nistaqsu lilna nfusna. Qalbna hi f'posta jew mgerfxa. Għax hemm l-importanti, qalbna hi tal-Messija jew le. Kien hemm ħafna jisimgħu Ġwanni jippridka, kien hemm il-laqa l-messaġġ tiegħu u kien hemm oħrajn illi websu rashom. Skont Ġesu Ġwanni kien profeta, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. U profeta x'inhu? Persuna magħżula minn Alla biex twassal il-kelma tiegħu. Mhux ta' bin nagħmlu llum hekk dit-talba lil Mulej? Mulej għamilna l-kol kemm aħna profeti tiegħek. Għażilna biex fil-ħajja ta' kuljum bil-bot sempliċi li aħna ngħixu, bil-kelma sempliċi li ngħidu, inwasslu il-messaġġ tiegħek bl-imħabba lill-oħrajn. Ħuti eżies. Aħna ngħixu f'din dinja fl-istennija li sseħħ it-tama ħinja u tiġi s-saltna tal-Alla tagħna. Bil-qawwa ta' dit-tama li ma tqarraqx bina, inqiegħdu qudiemu dawn it-talbiet li tagħna fil-waqt li ngħidulu. Tiġi saltnatek Mulej. Tiġi saltnatek Mulej. Għas-saċerdoti biex ikunu disponibbli li jgħaddu l-grazzja tal-maħfra tiegħek lil ħuthom. Nitolbu. Tiġi saltnatek Mulej. Għal dawk il-pajjiżi fejn il-qawwa tinsab f'idejn ftit nies li jisfruttaw lil massa b'kull tip ta' inġustizzja soċjali. Nitolbu. Tiġi saltnatek Mulej. Għal min iħossu midneb li tbiegħed sew minnek biex jifhem li int mis-serħanin li dejjem tibqa' tistedinna għall-indiema. Nitolbu. Tiġi saltnatek Mulej. Għalina biex infittxu li nkunu ċkejknin fuq l-art, ħalli nagħtaw ġieħ fis-saltna tas-smawiet. Nitolbu. Tiġi saltnatek Mulej. Isma' Mulej it-talba umli tal-poplu tiegħek u fl-ħlina tiegħek ejja biex tgħinna nerġgħu nqumu min-nas tagħna. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiequ tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna. U għamel l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li int tagħtina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-Mulej. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis
Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li ntħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qed nisru għalih u nistennuh bit-tama għax inti stess wettunna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej u jissoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti il-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokuntana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandamentiju qed niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina. Ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla. Ħal kalċi, radlek il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fili. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija jibnek f'dina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratt il-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek, għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mbierka, l-Om tal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apposti u l-Marti Glorjusi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitru dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li dil-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasriem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba, it-talbu x-xewqat ta' dil-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek minħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dobietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, tijaslimu l-għaqda li jintrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej l-missier li jom inġbarna ikunu taġita għalina, għallimna bijom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak li għaddi minn dinja stess nitrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Inbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla.
Wasanna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija minn Patri Morisabela. It-talba ta' Rożarju tistgħu isegwuha online fuq knisja.mt u newsbu.com.mt jew fuq il-paġna tal-Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online. Aktar dettalji fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Alla tagħna isma' jittalb tagħna, eħlesejna u qaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna. Għalik isma' talb tagħna Ġesu li twieled għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenere l-bieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawla. Mela Sina Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna. Għalik isma' talb tagħna Ġesu li twieled għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħerisna min-nar tal-infern. Kull ġenere l-bieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tieni misteru. Mela Sina Ġesu Kristu wera minnu fit-tiex ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina u tikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħerisna minn nar tal-infern, kull ċenri rbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħliena tiegħek. Tielet misteru. Mirasin Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejja ħall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenri rbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Ir-raba misteru. Mirasin Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apposti fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet
jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina, artikun liben tijek bħanna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ċenri l-bih kolla l-aktar dawk li għandhom son taħnina tijek. Il-ħames misteru, mirasin Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawijiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slim ammen. għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slim ammen. għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slim ammen. għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slim ammen. għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenri għal kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom son taħnina tiegħek.
Slim għalik sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna trufnati u li teva, lilek itniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejna, dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawijiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bl-grazza memlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-tana. Kristu il-qajt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Ta' grazza Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaħal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok niena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apposti. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li jenna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusa midwejja ta' issa. U ngawduna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbu bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħsina l-oħra li jiġġergħu fid-dinja għat-terfien tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusep. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna grazza, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni.
Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paolo Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazzu Falzon, Itlob għalina. Beati Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħalletinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk. Din ilmu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda, dak repetinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għad-destiju, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paratliku, imbirek għal-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe, arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu, l-qaddisin kollha tiegħu.